White paper blisem ta' natu t-tini ċans ġitim nedija għal konsultazzjoni pubblika mil-ministru għal ġustizja Jonathan Attartu, segretarju segretario parlamentari għal ugwaljanza Rebecca Butiġiċ għat konferenz l-ahbarijiet din ir reforma għanda l li dawk l-individu li servu sentenza ta' ħabs u kellum imġibatajba ajba jina ċans aktar wisa biex kollum impieg diċenti permesta ta' ċertifikat li iġed dan. Il-ministru Attart spjega li se ċertifikat supplementari fl-imkim mal-kondotta dan se jgħat ċara tal-imġiba tal individu u minn iħaddem ikun jgħafdu għall-imġiba ta' jibbattijaw jgħu taħħa. Sosna li rejati mux grafi se jtneħħom il-kondotta izda jib u jidruf u l feddina penali. Ikun għam dan il-bord li għam il-rekomandazzjoni jtneċessari biex kemm nista jkun nassiguraw il-sir ġustizja u dawk il persuni li ġenunament jishtiju jirribla tawruħum suċċess fi s-soċetata għana jina l-opportunita. F'din il-white paper et ikun propost fi ta' aktar minn 10 snin li bħalissa jibqo jidru għal 10 snin fuq l kondotta issa il periodu jinżel għal 5 snin. Sentenzita ta' bejn il-5 u l-10 snin li bħalissa jitnaħħu mill-kondotta wara 5 snin qed tiġi propost li jitnaħħu wara 3 snin. Fil-każ ta' sentenzita ta' bejn sena u 5 snin, ir-riforma qed proponi li jitnaħħu wara sentejn minn flok 3 snin kif nibħalissa. Propostu koll li ta' inqas minn sena jitnaħħu wara 6 xhur u sentenzi ta' inqas minn 6 xhur jkun wara wara tletxur. Min barra jekk il-white paper tissuġġerixxi li l-multi li jkunu tħalsu se jitnaħħu mill l fil-kondotta. Il-Sekretarju Parlamentari Butiġi spiegat li ċertifikat sejnata minn bord apposta li se segwi il-kazi ta' dawn il-persuni ġiċarat li individwu jitlef dan il-ċertifikat tamġiba jekk wieħed i wetta wara li kun ħareċ mill ħabs intqalu koll rejati gravi bħal omicidju u femicidi mustiet neħom il-kondotta. Dan dejemet najduħ l-ta' persuni li ikunu għamlu il-sentenza ta' il-ħabs u għet dwar maħfrawnek. U għal dan sant nemnu li b'dan il-feedback li se ikunu ser naslu, so bħiġi kuna maltija li mux bistader, izdaw kol taħti tini ċans il-daw li kun haqqom. il segretarju parlamentari sosnit li għabelġit i publikata din il-white paper kienem konsultazzjoni preliminari. Uħet jista jisegwi għaw juħusem fi konsultazzjoni publika li s tibqa miftuħa sa disawo xrin tamiju fuq publicconsultation.gov.mt.